Jena ħoss, meta nisma' titkellem hekk, qisu bla dubju qisu fil-kamp laburista jeżisti bil-fors hemm xi fazzjoni li tiffaċilita għall-business bil-fors għax inkella kieku dawn l-affarijiet ma jsirux. Jiġri qisu hemm nemmen li għandu jkun hemm. Ħanispjegalek dal-punt u ma taqbilx miegħi jew le. Li għandek dil-faxxa fil-partit li hija naqra iktar forsi ispirata minn nies bħal Tony Blair, Alistair Sage kien jismu tafal minn ngħid il-konsulent ta' Tony Blair, li hija iktar neoliberali li trid iktar taġevola l-business, trid iktar tkun ħbieb mal-business. Campbell, Alistair Campbell. U hemm dil-faxxa neoliberali. Mbagħad għandek faxxa oħra fil-Partit Laburista li naħseb li inti parti minnha li iktar progressivi, tridu drittijiet ċivili, tridu tiġġieldu għal soċjetà iktar ekwa, eċetera, eċetera. U jiskom b'xi mod irnexxielkom. We survive together. Jisom daw iż-żewġ fazzjonijiet jgħixu taħt l-istess kukun b'xi mod stranament ikkoagulati. Jekk trid tara eżempju eżatt ta' kif ħadmet il-gvern ta' Fenek Adami. Sekond, ma ħasaqsi lilek. X'jaqgħadkom daw iż-żewġ fazzjonijiet? Mela, inti xorta jkollok policies jew prinċipi li jkunu komuni. Issa il-problema li għandna nies pali li meta tħares lej il-passat u meta kien hemm nies li kienu huma l-aktar b'saħħithom, nies li jaħsbuha pali. Il-Partit Laburista tilef elezzjoni wara oħra. Issa it's hard to argue ma' Laburist li għajdlek isma' imma that's the way we could have won elections. Ġifieri naf ħafna Laburisti li jaċċettaw affarijiet li ma naqbilx magħhom. U jgħidulek imma dik ma naqbilx magħha, imma ra kemm għamilna avvanzi fuq smoħra. And it is hard to argue against il-verità. Ma ġieli konsidrajt li forsi il-kompromess and the end of the day mhux tajjeb. What's the alternative? Illum il-ġurnata. Għal ma ngħaddu għall-alternative. Kif illum il-ġurnata? Għandi ħafna mistoqsijiet dwar illum il-ġurnata. Il-Labor. Jaqbad il-Laburisti kollha jgħidu aħna mhux ħanivvotaw aktar Labor, min ikun hemm fil-gvern. Ma mhux il-Laburisti kollha jagħmlu għadik. Qed nsemmilek esaġerazzjoni. Jiet insemmilek żewġ fazzjonijiet fil-fatt. Qed nasaġra apposta. Ejja nagħmlu mod illum li għandek. Ma hija iperbola li ma treġix għax jiena ngħidlek jiena li qed insaqsi. Ejja nagħmlu mod. Qed daw żewġ fazzjonijiet li qed jagħmlu jisu kompromess. Mela, ġej kompromess ukoll. Ejja nagħmlu mod illum jistempħu 60,000 ruħ li ma votawx lil-Labor, 60,000 ruħ li jaħsbu pali forsi, għajdu aħna daqshekk kif votajna lil-Labor. What is the alternative? Ngħidlek, jekk ikun hemm dik il-fixer, u dawn nies progressivi ta' xelluk li qed jgħidu smaħna ħana naqdu u ħanamlu exit mill-Labor. U daw jiġbdu 60,000 ruħ, daw jispiċċaw il-Kingmakers. Ma taħdimx imma. Għalfejn ma taħdimx. Għax kien aħna meta kien hemm l-imbuttaturi għat-tielet partit, pereżempju ngħidha ma nitlaq li. Jekk kien hemm inti rid tħares lej partit xempju ta' xelluk fin-90s, kienu lejdi. U anke naħseb fit-2000s. Lejdi kienu xempju, ġirek kien tkun veru soċjalist, ambientalist u l-ambjent, lejdi kienu l-partit għalik. Imma fil-realtà kif in is-sistema Malta, meta jkollok it-tielet partit, għaw il-biża li huwa a Trojan horse. Għal dak il-partit li inti ma tridx. U fil-verità hemm naqra verità f'dan il-biża. U naħseb il-partit. X'in il-verità f'dak il-biża? Per eżempju, meta ħarġet Marlene u Godfrey u għamlu l-PD. Il-PD kien dak li qed issemmient li joħroġ partit minn tnejn li kienu fil-Partit Laburista u x'għamlu? Bottom line. Marru mal-Partit Nazzjonalista. U dak huwa biża li ħafna nies pali anki nibża jiena qatt ma rrid li ma nivvotax Labor jew għax dejquni ċertu elementi fil-Labor. U la da fil-għodu nqum bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ma nagħmelix. Mela, tlaqna?